Il-Mjusek u l-Ministru fiħdan l-Uffiċċju tal-Prim Ministru Carmelo Bela ltaqgħu mar-rappreżentanti ta' trade unions u assoċjazzjonijiet ta' min iħaddem għall-online ma' Leo Brincat, membru tal-Qorti Ewropea tal-Awditur. Fil-laqgħa Brincat taħarsa lejn il-funzjonijiet tal-Qorti Ewropea tal-Awdituri b'esperjenzi prattiċi fuq il-ħidma ta' din il-Qorti Ewropea. Din il-laqgħa kienet opportunità biex jinara aħjar dak li twettaq l-istituzzjoni tal-Unjoni Ewropea u l-impatt tagħha fuq pajjiżna bħala Stat membru. Il-Ministru Carmelo Bela semma kif l-importanza ta' din l-istituzzjoni toħroġ mill-fatt li wara kollox ix-xogħol ewlieni tagħha u li tħares l-interessi finanzjarji ta' kull wieħed u waħda minna bħala ċittadini tal-Unjoni Ewropea. Viżavi x-xogħol huwa importanti ħafna li aħna nkomplu nipproteġu x-xogħol u nkomplu noħolqu x-xogħol. U dan il-Gvern anke f'dawn ix-xhur ta' pandemija tirnexxielu addirittura mhux iżid il-qatt imma jkompli jnaqqas il-qatt. Aħna nkomplu nagħmlu anke l-ħidma tagħna individwali mal-kumpaniji rispettivi biex nigwidawhom kif jistgħu jibqgħu iżommu lil ħaddiema tagħhom impjegati fl-istess waqt li naffrontaw sitwazzjonijiet li jistgħu jkunu mhux daqshekk faċli fiċ-ċirkustanzi attwali. Il-Qorti Ewropea tal-Awdituri meqjusa bħala l-Awditur estern u indipendenti tal-Unjoni Ewropea biex tħares l-interessi taċ-ċittadini Ewropej li jħallsu t-taxxi tara il-fondi tal-Unjoni Ewropea jinġabru jintużaw b'mod korrett u tgħin biex jitjieb l-maniġġjar tal-finanzi tal-Unjoni Ewropea.